xi qabelkom ħalli Inselmulkom, sinjuri, u aħna in-nies komuni li nilbsu ħwejjeġ komuni ħankunu qed nitqattu ġimgħat wara li għadda il-Fashion Week fuq il-moda. U jekk għandkom xi ħaġa interessanti jew stylish tibatulna, ebatulna hawnhekk fuq xultereddanusan.com. Stajna l-ħab ma nħobbhomx jibgħatu, imma insomma ħalli għatox tinkwita. Aħna nitkellmu fuq il-moda, tista' tgħid kull deċennu il-moda produċiet ċertu affarijiet interessantissimi. Imma mhux hekk biss, biex tagħmel ċertu affarijiet, tkun inġinier mhux just stilist, jiena min ivvinta żipp, immaġina xi ħsieb kellu, immaġina l-ħajja mingħajr żipp. Fuq ma nafx ħadem għax dejjem miftuħ ikun issa. Il-bra! Min ivvinta l-bra, x'biċċa teknoloġija dik, kara kemm ġabar nies il-bra. Iktar mill-nies ġabar il-laħam għax qabel kollox imrendel kien ikun hemm allura ħaġint, il-jeans. Il-jeans, jien ħanajtajn tal-jeans. Il-jeans, jow kif nħobb ngħidin il-jeans is-sukkat, Erik kabbar il-patwota. Dak, taf fejn ġie inventat? Fej. Nim. Allura jgħidulu bil-Franċiż denim. Għadde Pasquale. Mandu xejn x'jaqsam sar, mandu xejn x'jaqsam. Umbagħad fis-60s ġie inventat il-miniskirt, tiftakruh il-miniskirt. Kien jilbsuh it-tennisti daw xi jgħidulhom il-ċukċuk girls, tax-xerejds u daw. Kien xi ħaġa li biddel id-dinja wkoll il-miniskirt. Però dak huwa il-fashion normali. Għax imbagħad hemm l-alta moda, tajjeb. Dawk in-nies li jmorru fuq il-catwalk. Il-catwalk illi ġieli tara f'edda xejn strambi biex jew jgħaddu messaġġ jew biex iġġietuna naħsbu, imma jkunu ftit strambi li ma toħroġx bihom. Naraw. Tipo da. Immaġinak. Ma immaġinix. U xarab. Ħanori. Xarab. Ħanori. Xarab. Irnexxieli nagħmel dan id-dublett biex nilbsu ġo rasi. Kreazzjoni tiegħi u ħanara n-nies meta jarawni nimmodella bih x'reazzjoni ħajamlu jekk jaslux li jilbsu xi ħaġa stramba biex joħorġu biha. Qed titħaq bija? Tasal li tilbes xi ħaġa hekk għall-moda. Jien ma nilbes xejn qalbi. Bes xejn ħażin għax Le, ovvjament. Taħsbu. Naħsbu għara li għol. Ma taħsibx li tal-moda. Żejjed. Oġbitek? Ejwa. Inti tal-moda? Ġifieri jekk titnis li fielek ta' tkun xi tieċi u hekk. Thank you. Inti qed titħaq bija wkoll. Għal xi qed titħaq bija. Ma nistax nitħaq. Le, din hija kreazzjoni ta' moda tal-aħħar. Sabiħa ħafna. Thank you. Jien għandi suspett qed titmejjel bija. Le. Warret, mela sinjuri jiena bħala fashion show ħanalaqgħu tajjeb, isu ma tantx kelli suċċess biha u grazzi tal-appoġġ tagħkom. Ej, saħej. Kif ma femli? Skom dan naħseb, Kienet naqas sukkata, ma alright. Mortajja. Mortajja naħseb. Il-maqlub, tajjeb, imma mdamx ta' Jiena, li skumdita. Għaliex għandna meta nilbsu xi affarijiet ma nkunux komdi, nkunu skomdi. Ma nafx għaliex. Eżempju s-sut, waqt tiġ fis-sajf 40-45 degrees Celsius waħna li ġieli dun nibqgħu nilbsu sux. Imbagħad in-nisa tarhom igergru u jkollhom kemm jattulhom il-bħariet. Jgħidulek li bil-ġakka ħjar xi xtrob lara. Temmen, imma aħna l-irġiel għala rridu nilbsu sut. Għala. Hemm xi li jiġi Le. u jien ħammur fit-triq u ħankellem lill-irġiel u nafx naħsbu forsi nibtluha ma jistax ikun naċċettaw kollox. Ġejna fil-pjazza ta' Ħażebbuċ u ħanistaqsu l-irġiel jekk għandu xi żmien illi nilbsu s-sut. Tlaqna. Taqblu li fit-tiġijiet għadu żmien li bil-fors nilbsu disħana walla s-sut jew jista' jkun li wasal biex inbidlu. Ma għadux żmien li nilbsu dak il-ġlekk u s-sukkat mijeb disħana kollha. Ġiet ħabib kumpuli, imis ħabiba, jew tlek ħabib ukoll, ikun ħabib tas-sew. Taqbel int?
Talla meppek għallek. Għax isħana kibret, x'taħseb? Naqbel li tħallek il-xkapello bil-libsa. Il-bis polit, mis, bajda jew whatever, insomma. Deċenti? Politi, deċenti, mux tmur fil-flops jew hekk. Mhux hekk. Imma li libes polit għall-okkazjoni. Naqbel. Ħseb li aħna l-irġiel għandna nibqgħu nilbsu full suit tat-tiġijiet jew. Kikun nistaw naħħu naqra sjut, nkunu U x'tilbes? Mis, shorts u tmur tiekjer. Ejba, mela. Tajta ħada bla xarbi għajbi wis. Grazzi. Thank you. Dak kien shooter tal-lum, sinjuri tal-moda. Fejn għamlu program sħiħiħor, nitkelmu eżempju dwar l-iskumdita tal-ħwex tan-nisa, temmen li inti il-mara tiegħi ftit għandha l-bis tista' tilbiżhom waħda dejjem tiġi taħaq fil-liegħu, wara tella liegħu. Jien nixtieq nkun naf se tagħmel la niġi nieqes dik arwina toħroġ. Mela bla rasek. Ġużi kollha ħajlek sajlek laqna sinjuri ħallejni.